Ħanaraw daqsxejn, għadnilhom din l-istorja, għadnilhom it-Siju George divvintajnija daħal il-belt biex jaqta' biljett tal-Ingilterra l-25 anniversarju ta' żwieġ u anke biex ikun jista' jiltaqa' mat-tifel Kim li ilu jgħix Londra dawn l-aħħar 5 snin. Meta wasal sab il-ħandu tal-Aġenzija magħluq u biex jgħaddi l-ħin, iddeċieda li jċempel lil ħuħ Freddy biex jintaqa' miegħu għall-kafè għand Jean-Pierre's Bar. Dan mhux isiegħu nofs jitkellmu qabadhom il-ġuħ u ordnaw platt spagetti bil-klamari, mussels u gambli. Kif kien għadhom qed jieklu ċemplet it-Sija Mary u lil George qartlu li qed tistenni ħall-ikel. Għallilha mela x'sajjart, qartlu spagetti bil-klamari, mussels u gambli. George ħares lejn il-platt u qal il-laħwax kombinazzjoni u qata'. Di l-istorja. Ħanaraw il-personalitajiet jgħidu għal il-xulxin. U mbagħad naraw daqsxejn kif spiċċa din l-istorja. It-Siju George mar il-belt biex jaqta' biljett tal-Ingilterra ħajmur jiċċelebra l-25 anniversarju ta' uħtu. Nel-fratempo kien se jintaqa' mal-neputi Kim li kienu li ma jara ma nafx kemm. Però meta mar biex jibbukja sab il-bib tal-Aġenzija magħluq u ntaqa' ma' ħuħ Freddy. U għallhom ximorru niklu flimkien u dan marru ordnaw kalamari, gambli u ktajt xi platt kellhom. Meta spiċċaw mill-ikel, oħtu ċemplitlu oħtu Mary, għaltlu isma' George, għalt qed nistenni kallikel jien. Alla xikel, alla x'selx l-estate, għaltlu klamari, gambli, alla għadni kemm kiltom issa. X'tiftakar? Siju George għax George. Ed bissa, mhux bissa bis-serjetà. U ma jistax ikun. اسمع هذا اسمع هي طلعنا ابدا يلدنا بيت هيا دونا تبدا Siju George mar il-belt biex jaqta' tiket biex imur jara n-naputi tiegħu. In-naputi l-aġenzija saba magħluqa intaqa' ma' Kim u mar ġobar ma nafx ismu, ma nistax ngħidu ħabbar riklam. U ħadu platt spagetti bil-klamar. Sakemm kienu din hemmhekk ċemplet it-Sija Mer u saqsitu biex ħinġej għall-ikel. U għalla ma nassajjart, għallu spagetti bil-klamari, għalli x kombinazzjoni u qata'. Di? Ntaqa' mazzijat? Le. Issa x'iżjed? روح تفتكر مايك It-Siju George mar il-belt biex jaqta' tiket biex imur jara Sija Mer. Meta mar il-belt, intaqa' ma' Mary u għalla li ħajmur jara Sija Mer. Però huwa Mary ddeċidew li jmorru jieklu platt spagetti. Platt spagetti u marru jieklu platt spagetti bil-klamari. Sadattant ċemplitlu it-Sija Mer u għatlu fejn, għatlu akmoċ il-belt biex jaqta' tiket u jek, insomma, u għalliju, għallant ma' Kim u ħadd spagetti bil-klamari u għatatlu. Ma nafx, هو يواس Tifhem? Dak li Mela, Uncle George rridu mur jaqta' tiket. Unta għamat Sija Mer. Mar il-belt biex jaqta' tiket. U sadattant eċċempillu it-Sija Mer. Għartlu fej qiegħed, Alla jgħat il-belt biex taqta' tiket. Alla ma tqajt ma' Kim. ħana ġinibda. Għaxi s-sokki spagetti. It-Siju George rritu mur il-belt biex jaqta' tiket. U mar il-belt. U ntaqa' ma' Sija Mer. Le, mux intaqa' ma' Sija Mer. Għanibdi. Uncle George rritu mur il-belt biex jaqta' tiket. U mar. Ma kif kan il-belt ħajju platt spagetti. Iċċempillu t-Sija Mer. Għartlu fej qiegħed.
għalli għad il-belt biex naqta tiket. Sattant jintaqa ma' Kim. U marru jieklu plat spagetti bil-klamari. U taġet semmin ċempiluzzi għamer, għartu fejqijat. Għalli għat ma' Kim li kol plat spagetti bil-klamari u għatatlu. Sek, għalit. Zitċet nejtajjen. Mela, kien hemm Uncle George u rrid imur il-belt biex jixtri tiket. U meta mar il-belt mar jikol plat spagetti, mar jikol plat spagetti. U ċemplit Luzzija mer għaltlu fejn jgħat, għalla jgħat il-belt nikol spagetti. U mbagħad intaqa' ma' Kim, għalla biex tmur tikol spagetti miegħu. U kielu plat spagetti bil-klamari u reġa' ċemplit Luzzija mer saqsdu fejn jgħat. Għalla li jgħat nikol spagetti ma' Kim għatat. Kim. Mela. Mela, nfakkarkom il-Tio George daħal il-belda u għataw l-ismijiet kollha, bidluhom, ħarbtuhom illi daħal biex jgħata biljett tal-25 anniversarju ta' żwieġ u anka biex ikun jista' jintaqa' mat-tifel Kim mhux it-tifla li ilu jgħix Londra daw l-aħħar 5 snin, meta wasal sab il-ħadu tal-Aġenzija Magħluqa u biex jgħaddi l-ħin deċida jċempel il-ħuħ Freddy biex jintaqa' miegħu l-kafe għan Jean Pierre's Bar. Da mhux isjahom ftit jitkellmu qabadhom il-ġuħ ordnaw plat spagetti bil-klamari mussels u gambli kif kien għadhom se jiklu ċemplet it-Sija Mary u lil George qaltlu li qed tistenni għall-ikel. Qalilha mela sajjart qaltlu spagetti bil-klamari mussels u gambli. George ħares il-platt u qal il-laħbax kombinazzjoni u qata u din il-verżjoni ta' Ronald. Ġanni mar il-belt, kif kien il-belt, mar biex jikol plat spagetti, kif kienet jikol l-spagetti, ċempli Luzzija mer. Nafi kien hemm Kim fin-nofs, ma nafx x'għamel Kim. Insomma, kien hemm Kim. Veru ma nafx. Kien hemm il-pastizzi wkoll. Ġiftifika il-pastizzi. Tista' taqta.